Fir-Rabat Għawdex, il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li sa din il-kampanja elettorali il-Prim Ministru Laurence Gonzi għadu qed jgħid li l-interconnector bejn Malta u Sqallija ser jitlesta sal-2014. Fl-aħħar sigħat għal Joseph Muscat iżda l-Aġenzija ta' Kreditu Internazzjonali Standard & Poor's li jibbażaw il-konklużjonijiet tagħhom skont informazzjoni li għaddilhom l-istess gvern dawn qed jgħidu li l-interconnector se jidħol fis-seħħ fl-2015 u mhux fl-2014 kif qed jgħid Gonzi. Joseph Muscat qal li quddiem din id-differenza hemm bżonn li l-Gvern joħroġ kjarifika biex jispjega d-distakk li hemm. Il-mexxej Laburista qal il-fatt li Gonzi mhux qed jaqbel mal-konklużjonijiet ta' Standard & Poor's juri wkoll li l-Gvern m'għandux pjan għal qasam tal-enerġija. Tajjeb li l-Gvern joħroġ kjarifika jekk hux 2014 kif qal il-Prim Ministru matul il-kampanja stess jew 2015. Xi jfisser? Ifisser li m'hemmx pjan min-naħa tal-Gvern. U il-more of the same li qed jipproponi il-Prim Ministru ma jfissirx l-affarijiet jibqgħu l-istess, imma jfisser l-affarijiet fil-qasam tal-enerġija, fil-qasam tal-kontijiet jmorru għall-ar għall-konsumatur, jmorru għall-ar għal-negozji. Fil-fatt għal il-mexxej Laburista Standard & Poor's qed tgħid ukoll li jekk l-affarijiet jibqgħu l-istess fil-qasam tal-enerġija, il-kuntijiet tad-dawl ma jistgħux jorħsu. Jiġifieri għal Joseph Muscat li Laurence Gonzi ma jistax iżomm mal-weda tiegħu li jraħħas id-dawl bil-lejl. Jiġifieri bil-pjan, jekk tista' ssejjaħlu pjan tal-Prim Ministru li l-affarijiet jibqgħu sejrin kif huma, il-kontijiet tad-dawl qatt ma jistgħu jorħsu din kull li qed jipproponi li bil-lejl li tqum f'xi nofs il-lejl biex inti tifranka xi ħaġa tad-dawl hija fil-verità sitwazzjoni mixtenibbli u li mhux qed jgħidilna l-parti l-oħra. Illi bil-lejl forsi ħajraħħas xi ħaġa, imma binhar ħajolew ferm iktar laf. Al kontrarju, l-aktar proposta dettaljata u studjata li kwalunkwe partit politiku għad tippreżenta waqt elezzjoni ġenerali f'pajjiżna hija l-proposta tal-Partit Laburista għal qasam tal-enerġija li se twassal għal roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Il-mexxej Laburista qal li Laurence Gonzi qed juża argumenti ta' gvern li jinsab daru mal-ħajt. Dan meta waqt id-dibattitu li sar il-ġimgħa filgħaxija fuq l-istazzjon tal-Istat, Gonzi ddikjara li tkabbir ekonomiku ta' din is-sena ser ikun akbar milli qed tgħid il-Kummissjoni Ewropea għaliex qal li din ma nkluditx il-flus li ġabu mill-Unjoni Ewropea. Joseph Muscat qal li dan huwa argument li ma jżommx għaliex il-flus tal-Unjoni Ewropea huma għas-sena d-dieħla u mhux għal din is-sena. Fl-aħħar tal-laqgħa l-mexxej Laburista indirizza speċifikament lil-Lawċin sabiex fid-9 ta' Marzu jibgħatu sinjal b'saħħtu ta' bidla fid-direzzjoni. Bħallum ġimgħa Għawdex ukoll għandu jibgħat sinjal b'saħħtu ta' bidla fid-direzzjoni. Fejn Għawdex juri li mhu tal-ebda partit politiku. Għawdex mhuwiex ta' naħa jew toħra. Għawdex mhuwiex ta' kulur jew ieħor. Imma Għawdex ħajuri illi verament pajjiżna Għawdex u Malta huma tagħna il-koll.